Fis-sena 2000 San Ġwan Pawlu II ikkanonizza dawn il-120 martri taċ-Ċina u dikinhar tal-ewwel ta' Ottubru tas-sena 2000 San Ġwan Pawlu II ta' anke xhieda ta' wħud mill-esperjenzi ta' dawn il-martri. Ħodt minnhom kienu isfijiet, saċerdoti, reliġjużi, irġiel u nisa, ma wkoll kien hemm lajċi, familji u anke żgħażagħ. Waħda minnhom, Anna Wang, kellha 14-il sena. Ikkundannawha għall-mewt għax ma rriditx tiġħad lil Ġesu. U qabel ma qatawla rasha baqgħet tlissen l-isem Qaddis: Ġesu, Ġesu, Ġesu. Kien hemm żagħżugħ ieħor ta' 18-il sena, Chi Suu-chi, li bdew mhux biss iqattawh biċċa biċċa, jaqtawlu seba' mbagħad jaqtawlu wit, u anke rridu jqaxruh ħaj bħalma għamlu sar Bartilmew. Imma hu ma rridx jiġħad il-Ġesu. Fostu ġieħ kbir għajjat hekk skont il-Papa: kull biċċa tal-laħam tiegħi, kull qatra ta' demmi jibqgħu jirrepetu li jiena nisrani.